Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Hello, tfal! Isma, intom ġieli ridtu xi ġugarell ġdid imma l-ġenituri xorta waħda ma xtrawulkomx? Kultant naħsbu li biex ikollna xi ħaġa rridu nużaw ħafna saħħa jew inkella neqgħodu ngħidu. Imma tafu x'inhu s-sigriet? L-aqwa ċwievet fid-dinja ma tistax tmisshom bidejk. Ma jinxtrawx mill-ħwienet, imma huma kliem. Kliem maġiku. Jien naf żewġ frażijiet li jiftħu l-bibien kollha, jiftħu il-qlub tan-nies ukoll. L-ewwel waħda hija jekk jogħġbok. Din nużawha meta nkunu rridu nitolbu xi ħaġa. U tieni waħda hija grazzi. Din nużawha meta xi ħadd jagħtina xi ħaġa jew inkella jgħinna. Xodwa din fir-razzett ħara Kika qed tieħu pjaċir tirrilassa taħt is-siġra l-kbira. U dik x'qed tiekol? Kika qed tiekol larinġa. Oh, kemm tidher tajba! Ara min ġej? Dak Tetu. Tetu jidher li għandu ġuħ kbir wara li qatt jilgħab ħafna logħob. Tetu jara lil Kika tiekol larinġa friska u jinnota dik il-qoffa ħdejha. Tetu jrid waħda. Mingħajr ma jgħid xejn, Tetu se jipprova jieħu larinġa mill-qoffa. Imma Kika ddawwar il-qoffa leha u tagħmel wiċċ mdejjaq. Tetu jipponta lejn il-larinġa minflok jgħidilha eżatt xi jrid. Imma Kika xxengel rasa. Hekk mhux mod sabiħ kif titlob xi ħaġa? Tetu jidher konfuż. Għaliex Kika ma tridx ittieħ larinġa? F'dak il-mument jersaq Nunu. Jimxi ħdejn Tetu u jpespes xi ħaġa f'widintu. Min jaf x'qed jgħidlu? F'daqqa waħda Tetu jerġa' jdur lura lejn Kika. Din id-darba ma jippruvax jaħtaf il-larinġa. Minflok jgħid lil Kika: nista' nieħu larinġa jekk jogħġbok? Kika minnu fih titbissem tbissima kbira. Il-kelma maġika ħadmet. Kika tieħu l-larinġa mill-qoffa u tagħtiha lil Tetu mill-qalb. Tetu joħodha ferħan u qabel iqaxxarha ma jinsiex l-aħħar kelma maġika. Grazzi, Kika, jgħid Tetu. Kliem maġiku. Jekk jogħġbok. Grazzi. Tbissima. Għandi ħafna x'ngħidlek inni nistennik. Hemm elf mistoqsija li rrid insaqsik. Iżda l-akbar mistoqsija li għandi jien għalik. Kif inti ħabibi qed nieħu gost li intawn. Taż-żewġ kelmiet żgħar żgur tħossok aħjar u bekk nibqgħu dejjem ħbieb kbar. Kulħadd bżonn ħadd ieħor ngħinu lil xulxin. Għax kull qalb trid oħra bieb għalek qegħdin. Għalek l-ewwel mistoqsija
mistoqsija li tista' ssaqsi din. Kif inti ħabibi qed nieħu kost li intawn. Da żewġ kelmiet żgħar żgur tħossok aħjar u bekk nibqgħu dejjem ħbieb kbar. Kemm huma sbieħ dawn il-kliem maġiċi biex tikseb xi ħaġa minn għand il-ħbieb, grazzi jew jekk jogħġbok huma ferm prezzjużi. Araw tfal, hawnhekk għandi żewġ ritratti differenti. L-ewwel wieħed juri tifel jipponta lejn il-ballun tat-tifel ieħor, qisu qed jikkmandah biex itijulu. U t-tieni ritratt juri tifel qisu qed jitlob li jilgħab bil-ballun mal-ħabib tiegħu. Lim wieħed jidher li qed jistaqsi kif suppost, jiġifieri li qed jgħid jekk jogħġbok u grazzi. Ekku, it-tieni ritratt, proset tfal. Illum skoprejna l-akbar qawwa li għandna ġo fina, l-edukazzjoni u l-manieri tajba. Il-kliem maġiku ma jiswa xejn, imma jagħmel lil kulħadd iħossu ħafna aħjar. Illum il-missjoni tagħkom hija din. Kull darba li xi ħadd jagħmlilkom xi ħaġa tajba, użaw il-kelma b'grazzi. U meta jkollkom bżonn xi ħaġa, ibdewha dejjem bil-kelma jekk jogħġbok. Se taraw kif kulħadd jibda jitbismilkom. Imma x'jiġri meta biżball inkisru xi ħaġa jew inweġġaw lil xi ħadd. Narakom id-darba li miss. Ciao ciao! Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġgħu narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mallum saħħa ciao ciao. Darb'oħra nilqgħuk għandna imma llum ser ngħidu ciao.